Konferma li hemm disgwid intern fih dan il-Partit Laburista dan kif waqt li d-deputat Laburista u kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista kien jiġi intervistat minn Andrew Azzopardi fuq l-RTK b'mod ċar wera il-preżentament ftit li xejn qed jaqbel ma' ċertu deċiżjonijiet illi ħaf l-aħħar xhur il-Prim Ministru Robert Abela dan kif mistoqsi dwar il-fatt li l-mexxej tal-Labor iddeċida li jiftaħ il-bibien beraħ tal-partit lura għall-eks deputat Laburista Rosien Cutajar u Justin Caruana, De Battista saħaq illi fil-waqt li jemmen illi għandu jingħata ċans ieħor lil dak li jkun jekk xi ħadd jiżbalja u ma jammettix jew jgħid li qed jaqbdu miegħu m'għandux jiddaħħal lura. Second chances jiena wieħed bħala xellugi jiena nemmen fihom. Però inklużi ta' Chris Cardona u Konrad Mizzi. Però jiena persuna illi nemmen kifet governanza tajba u trasparenza bħala il-benchmark biex tidħol fil-politika u jekk xi ħadd żbalja irid jammetti li żbalja, irid juri ndiema, irid juri li tgħallem mill-iżball u jrid ikun umli. Ġifieri jekk xi ħadd żbalja u jibqa' jgħid li ma żbaljax, jekk xi ħadd żbalja u jibqa' jgħid li kulħadd imqabbad miegħu, mbagħad ikolli jixu, fimt? Botta ċara tonda l-Rosien Cutajar illi sallum il-ġurnata da ma mettiċ b'mod pubbliku n-nuqqasijiet tagħha f'ċezz ma' negozjant Jurgen Fenech sit il-kumpanija 17 Black fost oħrajn kienet saħqet illi kulħadd kienet jitħanżer u illi kienet se tagħmel bħalhom fejn sussegwentament aċċettat l-impjieg fantażma ta' konsulenza mal-ITS kondannat mill-NAO. Randolph De Battista sostna li xi deputati laburisti sansitra qalulu li jista' jkun illi hu jispiċċa fuq il-sin in-nies għal deċiżjonijiet żbaljati li jkun ħa u nsista illi jekk ikun għamel ċertu żbalji bħalma tax jifhem illi saru ma jridx appoġġ iżda ħidma tal-ġurnalisti. Da tista' tkun inti ta' li tiżbalja u jalla ssib l-appoġġ ta' sħabek u jiena r-risposta tiegħi kienet. Jiena Alla ħares nagħmel ċertu żbalji li jmorru kontra l-prinċipji tiegħi. U il-mument illi nagħmel żballek ta' kontra l-prinċipji tiegħi ta' trasparenza, tal-kontabilità, ta' żgħir favur iż-żgħir, jien mhux appoġġ irrid. Jiena rrid ġurnalisti bħalek taqlali il-ħama. U rrid nuqqas ta' appoġġ. Mistoqsi jaqbilx li l-eks Prim Ministru u eks mexxej tal-Labor Joseph Muscat jitħalli jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Randolph De Battista saħaq li x'jaħseb u jiddiskutih internament u jekk hux ħireġ jew le gwida lil Azzopardi jistaqsi lil Muscat innifsu. Intant fil-waqt li reġa' insista li jħossu jistħi li vvota kontra l-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija huwa sostna li ma jaqbilx li l-Ministri responsabbli għandhom jirreżenjaw madra kollu saħaq li jekk ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta ma jitwettqux għandhom iwarbu.